Carmen li la bil-marda tal-Parkinson zal dawla xar 14 sena, miħajja faċ li xejn. Il-marda tal-Parkinson zija kondizjoni fil moħħ li movimenti mux intenzjonati jew inkontrollabli kif ukoll kol roda, rigidita, ebusija u diffikulta fil bilanċ u l-koordinazzjoni. Min kħal l-sfidu kolla li ġib maħħa din il-kondizjoni, ta' kol jum Carmen tipprova ta' fronta l-ġurna ta' b-kuraċ, min xint un fil ta' mill-lalmu kollu ta' xa biex fil it's another day, prova għamella ħja li tista, ħagġla mandiċ, mandiċ minnjek mandani, u fejna san għamel sinjal. I mean, life has to go on. Mikkeħlu ġih li tħoss ta' kull jum t-prova ta' għamli xol ta' d-dar. Darbtejn fil-ġematmu l-organizzazzjoni tal-Parkinsons blisem ta' Step Up for Parkinsons. Il-fundatriġi ta' din l-organizzazzjoni studijat kif permess tal-muzika nis li kollom il-kondizjoni tal-Parkinsons jistawitejbu ħajjitom. Step Up for Parkinsons juffru terapija bxejn permess tal movumenti li pazjenti kolla. Karmen għalet li jemmek trittaqa ma ħafna nis li jibatu mill-istess kondizjoni fil-għat li spiegħatu kollu hut mis-sintomi li esperjenza. esperienza. un ta' għajnuna kbira ġifiri għalija jisom familja uħra ġifiri. U l-sintomi li jenħos, per eżempju, fejna fjena, eh, ma xomx, ma torqoċ, li zet li norqoċ satajnu nofs bis jumbis ġifiri da' sekk. Nar is 5 novembru bejn nofsin u nofs il-lejl fuq l-istazzjoniet kollha fost omwan, se ssir maratona ta' ġbir ta' fondi għal dawk li jbatu mill-marda tal-Parkinsons blisem ta' madda għan nisfnu. L-isem minn ta' zelax madda ta' tijom il-Parkinsons dawn in nisjiri korru wasfin pala terapija, fost terapiji johra. Din id-darba għandhom zon tal-publiku biex jwet u xewqa ta' xom li jinfetax ċentru li fieħi kun jistaw is il-servizzi meħtieġa. Pal-Karmen għaw diversi maltinu għawċin li jbatu minn din il-kondizjoni, Karmen il-kuraċ ma jaqtax qalbu. mish faċ li għaxija diffiċi specialment meta jkollok daw il-sintomi u l-uġiħ, ġifiri, tamel kuraċ, ġilet miak il u għat tajt kamjina z-vinturata.